Il-Ministru responsabbli mit-trasport u l-infrastruttura Chris Bonnet ippreżenta għazz ta' idejat għal miżuri bilan li jittaffa it-traffiku f'pajjiżna u bekk jitnaqsu il-konġestjonijiet fir-rush hours ta' filgħodu u wara nofsinhar. F'intervista mat-Times, il-Ministru saħaq li l-qofol biex verament jitnaqqas l-ammont ta' karozzi fit-toroq huma miżuri ġodda fejn isir użu akbar minn mezzi alternattivi tat trasport. Fost l-idejat u semma l-estensjoni ta' traġitti bil-feris lejn it-tramuntana u l-vant ta' pajjiżna, waqt li stqar li bosta persuni lokali u anke barranin qegħdin jagħmlu iżjed użu mis-servizz li diġà jeżisti mill-Belt Valletta lejn Taslima u l-Kottonera mindu dan sar b'xejn għal dawk li għandhom it-Tallinja Kard f'Jannar li għadda. Minkejja dan tenna li xorta għadu mhux qed jintuża biżżejjed għall is-servizz dalwaqt se jkun jista' jestendi għal Buġibba fejn bħalissa il-proġett tal-Breakwater li se jkollu il-faċilitajiet għal dan il-għan wasal qrib tmiemu. Il-Ministru kompla li qed tiġi kkunsidrata l-idea li jkun hemm dajjes apposta li jġorru merkanzija destinata għal Għawdex li mill-Freeport f'Birzebbuġa jibqgħu sejrin iċ-ċirkowwa minflok ikun hemm trakkijiet li jagħmlu dan fit-toroq Maltin. Min barra hekk qed jiġi kkunsidrat li jinħolqu parkeġġi għal vetturi qrib lokalitajiet l-aktar frekwentati bħalma kien sar fil-periferija tal-Belt Valletta. Madankollu sar li kif diġà tħabbar minn Transport Malta fl-aħħar jiem se jkun hemm aktar uffiċjali tal-infurzar fit-toroq fil-ħinijiet l-aktar traffikużi, inkluż hekk kif qed tibda sena skolastika ġdida u allura l-ammont ta' vetturi jiżdied sew. Semma wkoll il-weda li tnediet fl-2017 bl-investiment ta' 700 miljun euro fuq 7 snin biex jittranġaw it-toroq kollha ta' Malta u Għawdex li se tkompli titwettaq waqt li issa se ssir konsiderazzjoni ġdida wara li diġà twettqu eluf ta' toroq ħafna minnhom li nbnew mill-qiegħ biex illum għandna infrastruttura ferm aħjar minn dik li kellna sa ftit ta' sinilu. Dwar proġetti kapitali li qed jiġu imħejjin attwalment, il-Ministru semma dak fl-imsida li mistenni jibda minn Novembru li ġej u jittrasforma iż-żona kemm b'immaniġġjar aħjar ta' traffiku u aktar żoni pedonali, toroq aċċessibbli għaċ-ċiklisti b'kanal tal-ilma li jindirizza il-problema tal-arar fl-inħawi. Irrefera wkoll għall-aħbar li ħarġet fl-aħħar jiem hekk kif l-ewwel miżura tiegħu bħala il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul, tnediet miżura fond ta' 10 miljun euro biex isiru toroq aktar adattati għan-nies, kollaborazzjoni u suġġerimenti mill-Kunsill Lokali rispettivi.